Eċċellenza, x'se jkun ir-rwol tiegħek bħala President waqt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea? Il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea hija pjuttost ddur mal l-aspett politiku ta' dik li hija Unjoni Ewropea. Allura l-Presidenza Maltija ma jkollix rwol daqshekk ċentrali fil-funzjoni minħabba li aħna għandna presidenza li mhix eżekuttiva. Però naturalment nkun involuta, il-Presidenza tkun involuta anka biex ikun hemm laqat ma' dinjitari u personalitajiet u naturalment gruppi mill-Unjoni Ewropea li jiġu Malta. Per eżempju, ltqajna diġà mal-President tal-Parlament Ewropew Sur Martin Schulz u koll rappreżentanza sieħa tal-partiti kollha rappreżentati fil-Parlament Ewropew u jekk Alla jrid ukoll issa meta ħajsir il-ftuħ fil-11 ta' Jannar f'Malta għandi laqa mal-President tal-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea Sur Juncker flimkien mad-delegazzjoni tiegħu naturalment. X'relevanza se jkollha l-Presidenza fi ċirkustanzi li għaddejja minnhom Malta u l-Unjoni Ewropea? Din hija Presidenza għall-finijiet ħanajdu hekk fuq livell lokali u Ewropew, din hija Presidenza storika, ġifieri l-ewwel darba li Malta se tkun qed tippresidi l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Hemm importanza kbira għal din il-Presidenza għaliex ġiet fi żmien fejn hemm challenges kbar, hemm sfidi kbar għall-Ewropa, pereżempju l-Ewropa li trid taħdem issa biex iżomm il-proġett Ewropew flimkien, jiġifieri l-popli jibqgħu flimkien. Għandna l-ixxu tal-Brexit li tat ħanajdu hekk isu mudell ieħor jew inkella ħajra lin-nies forsi jinqataw jew il-nazzjonijiet jinqataw mill-Unjoni Ewropea. Allura din hija waħda mill-isfidi kbar li hemm. Imma mbagħad ukoll Malta se tkun qed tippresjedi il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fi żmien fejn għandna il-kriżi tal-immigrazzjoni li hija ixxu ta' importanza enormi għall popli Ewropej. L-ixxu tas-sigurtà anke minħabba l-ixxu tat-terrorizmu, għandna l-ixxu tas-suq komuni, hemm l-ixxu mbagħad tas-servizzi marittimi. Ġifieri Malta wkoll se tkun qiegħda ġġib fuq quddiem ir-reġjun tagħna għall-Unjoni Ewropea, ġifieri aħna importanti li l-Ewropa tkun sensittiva għax qed jiġi ġol reġjun tal-Mediterran u fl-akwati. Fil-reġjun li sfortunatament nafu kemm huwa turbulanti. Ġifieri dawn huma sfidi realissimi għal żminijiet tal-lum li jikkonċernaw il-ħajja tal-popli Ewropej, mhijiex ixxu tal-ħajja tal-popli fil-Mediterran imma tal-popli Ewropej. Ġifieri Malta se tkun qed tippresjedi il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea propju f'dan iż-żminijiet ta' sfidi kbar. U bla dubju ta' xejn Malta se tkun qed tagħmel ħilita kollha matul dawn is-sitt xhur biex propju nerġgħu nagħtu enerġija ġdida lill-proġett Ewropew, li nkunu innovattivi anke fir-rigward tas-suq komuni, fejn aħna anke bl-esperjenza tagħna tal-inklużjoni soċjali nkunu nistgħu nresqu l-qudiem dil-aġenda soċjali. U naturalment nżommu fuq quddiem kif għad mod viżibbli l-issues li għandna fil-Mediterran bit-tama wkoll li aħna nkunu nistgħu ninfluwenzaw b'mod li l-Ewropa tengejġa aktar fil-Mediterran u fir-reġjun permezz tan-neighborhood policy ħalli nkunu bit-tama wkoll li nkunu nistgħu forsi nirriżolvu xi diffikultajiet serji li għandna. X'valur ser tagħti l-Presidenza lil pajjiżna? Se tagħti valur kbir, se tagħti viżibilità lil dan il-poplu li aħna fost liċken anzi fih dan ħanajdulu klabb tal-Unjoni Ewropea u ħanuru wkoll li aħna kapaċi. Imma aktar minn kollox ukoll jien nixtieq li l-poplu tagħna jħoss li l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea mhijiex sitt xhur li r-responsabilità ta' biss fuq l-awtoritajiet governattivi tagħna u politiċi tagħna, imma huma sitt xhur fejn għandna l-opportunità bħala poplu biex nuru minn aħna, biex nuru l-valuri tagħna, li aħna nippreferu id-dialogu fuq id-diviżjoni, li aħna nippreferu l-ħbiberija fuq il-kwistjonijiet, fuq il-mibeda, li aħna nippreferu l-paċi, li aħna kommettuti għal-paċi, għall-għaqda u għal-rispett bejnietna biex nkunu nistgħu tassew ngħixu f'armonija. Mhux biss aħna bħala poplu ma wkoll bħala popli Ewropej. Jiena nemmen li din hija opportunità tad-deb bħalina bħala poplu biex il-valuri li missirijietna ddew lilna nistgħu wkoll nittrażmettuhom fuq livell Ewropew.